Merħba, il-programm huwa Ras Imbras, jiena Mario Xwiereb. F'dawn il-jiem kien ċelebrat tfakkar il-jum dinji tal-konsumatur, tad-drittijiet tal-konsumatur. Ġimgħa ilu propju tkellimna dwar ix-xejriet li joħorġu minn stħarriġ dwar l-użu tas-social media f'Malta mill-perspettiva tan-negozji. Illum se nagħmlu l-istess ħaġa, ma mill-perspettiva tal-konsumaturi. Fil-fatt fil-jiem li għaddew ħarġu riżultati ta' dak li qed jissejjaħ Malta Consumer Trends. L-ewwel darba li sar f'Malta u janalizza l-imġiba tal-konsumatur kif jixtri għaliex jixtri u dawn l-affarijiet kollha. Miegħi Gordon Borchurso li huwa konsulent dwar digital marketing. Grazzi tal-li ġejt il-programm. Nsellimlek Mario lilek u t-telespettaturi. Wara li tanalizza dan l-istħarriġ inti kif tiddeskrivi l-konsumatur Malti? Tajjeb Mario li qabel ma nibda niddeskrivi l-konsumatur npoġġu l-affarijiet fil-perspettiva. Ġifieri dan is-survey għamilnieh biex nifhmu naqra it-trends kif sejrin u kif il-konsumatur jiġib ruħu minn meta jiddeċiedi li għandu bżonn xi ħaġa u triq tiegħu sabiex twaslu biex jixtri dak il-prodott u s-servizz partikolari. Il-konsumatur jidher li għadu qed ifittex l-informazzjoni qabel ma jieħu d-deċiżjoni, ġifieri mhuwiex konsumatur li jaqbad jiddeċiedi fl-arja. Ġifieri jidher ċar mill-isħarriġ li jippreferi l-ewwel isaqsi kemm ifittex mill-website tal-kumpanija kif ukoll imur dirett għand min ibih biex jisaqsi għall-informazzjoni. Fattur ieħor imbagħad apparti li jiġbor dik l-informazzjoni, il-fattur li qed toħroġ ċara hija l-prezz li qed jiddetermina il-konsumatur qed ikun iktar sensittiv rigward il-prezz u wkoll il-kwalità tal-prodott. Ġifieri dawk huma tliet fatturi importanti li rajna fil-konsumatur. Ma dawn affarijiet li qisu minn dejjem il-konsumatur minn dejjem. Normalment jagħti każhom, le ġifieri ma tistax fur tixtri xi ħaġa mingħajr ma tkun taf x'inhi. Ma tistax tixtri xi ħaġa mingħajr ma tkun taf il-prezz x'inhu u tipprova dejjem tmur għall-aħjar kwalità possibbli. Huwa veru, ma ovvjament illum il-ġurnata għandna iktar informazzjoni available, bombardjati, ġifieri wieħed meta inti tqabbel ix-xejra bejn 10 snin ilu u llum, ovvjament l-informazzjoni hi iktar aċċessibbli u iktar hemm lok fejn inti tista' tixtri iktar malajr. Ġifieri il-fatt li għandek il-possibilità li tixtri online għandek ukoll dik il-konvenjenza li inti tesegwixxi deċiżjoni fejn soltu tgħid inti ħammur il-ġimgħa dieħla ħammur nixtri dik il-prodott. Illum tista' taqbad u tixtrih mill-ewwel. Li nkun bħal ħaddieħor għadha determinanti li nixtri xi ħaġa għax in-nies ikollhom. Le, jidher li mhux il-fattur prinċipali, ma speċjali fl-etajiet li huma iktar maturi, mhuwiex fattur prinċipali li jiddetermina d-deċiżjoni jekk tixtri dak il-prodott jew le. Biss il-ġenerazzjoni dak li nsejlu Generation Z huma qed jiġu affettwati, mod speċjali wkoll mit-trends internazzjonali qed naraw li dil-ġenerazzjoni tiġi influenzata wkoll mill-influencers. Kemm għandhom żmien daw il-ġenerazzjoni? Daw qed titkellmu bejn 16 u 22. Isom dawk li twildu wara l-millenju pratikament. Eżattament, infatti hekk insejħulhom ġenerazzjoni Z. Semmejt ir-riċerka. Fiżikament għadhom imorru jfittxu l-affarijiet biex jaraw kif jaħdmu, ġifieri jkunu jridu jmissuhom b'idejhom. Għax inti għedt li online illum saret ħafna iktar faċli biex tixtri. Iva. Mhux aħjar taraħ il-prodott? Infatti il-konsumatur Malti għadu jippreferi, infatti ħarġet ċara ħafna fis-survey li il-konsumatur jippreferi li jmur għand tal-ħanut u jara u jmiss bl-idej u ġiblek l-informazzjoni. Għaldaqstant wieħed xorta jirreferi ġifieri it-tieni l-iktar popolari hija l-website tal-kumpanija. Ġifieri wieħed ma jistax jeskludi dal-fatturi, imma il-konsumatur għadu naqra konservattiv minn dak l-aspett. Ġifieri il-konfidenza li jixtri mill-online għada lura ħafna. Kważi tista' tużhom it-tnejn li huma, le? Ġifieri tivverifika qabel fuq il-website u mbagħad tmur tara fil-ħanut u tmiss bidejk. U wkoll punt ieħor li ħareġ mis-survey hija l-word of mouth li inti rekomandazzjoni li tieħu mingħand il-familjari raba jew dawk li xtraw dak il-prodott taffettwa wkoll fid-deċiżjoni. Id-differenza hija li qegħdin naraw ukoll meta huwa prodott li huwa ta' ċertu valur, ta' ċertu commitment ola, il-konsumatur jippreferi li jmur għand tal-ħanut u jmissu bideh. Għal-karozza pereżempju jagħmel test drive. Eżattament. Ġifieri jekk huwa investiment li jirrikjedi iktar commitment,
tendenza n-nies jisom għadhom ma jafdawx li jixtru online. Għalkemm mbagħad jużaw il-faċilità biex pereżempju jibbukjaw xi appuntament ma' sales rep, ġifieri mbagħad minn l-aspett ta' użu ta' dik it-teknoloġija li tfaċilita il-proċess hemm qed tikber ukoll. Dik ma jimpurtax. Imma fil-kwistjoni li inti tixtri mill-ewwel prodotti li huma valur inqas li fihom inqas riski, fil-sens li inti pereżempju naftordna xi ħaġa jew dana, hemmhekk l-udjenza ma speċjali l-udjenza żagħżugħa qed tixtri hija iktar qed tadotta għall-kummerċ. Semmejt il-kelma influencers għall-udjenza matura li ma trabbewx minn duk żgħar jisimgħu il-kelma influencers. Min huma dawn l-influencers? X'jagħmlu? X'inhu xogħolhom? Ara l-influencers huma parti jiena qishom bħala parti mill-kampanja li jkollok biex inti tikkomunika il-prodott u s-servizz. Ġifieri xogħolhom wieħed ma jistax jarhom ħajjiddetermina id-differenza biex wieħed jixtri prodott jew ieħor, imma jgħinu fil-komunikazzjoni biex jedukaw jew jinformaw l-persuna dwar dan. Ma ħafna drabi mhux ikunu mħallsin biex iwasslu dak il-messaġġ? Hemm każijiet iva, hemm każijiet le, ġifieri mhux kollha jaħdmu bl-istess mod. Biss ovvjament għandek influencers li ma jaċċettawx li jesibixxu l-prodott tiegħek minħabba ċertu valuri li huma josservaw. Infatti l-influencers illum qed jaraw l-importanza li fir-rakkont tagħhom ikun hemm storja li tkun awtentika għax ovvjament ir-reazzjoni tal-followers tagħhom tiddetermina dak. Entertainment jew informazzjoni? A bit of both. Ma tistax tgħid li ovvjament is-social media huwa użat biex wieħed sar kważi passatemp. Ġifieri inti kif ikollok naqra ħin tużaw kważi biex tirrilassa ħafna nies jużaw. Ovvjament is-social media jtik dak li trid li huwa fattur ieħor. L-influencers huma qed jedukaw ukoll. Parti mill-katina ma ġifieri qed tgħid. Imma l-Maltin jinfluwenzaw ruhom minnhom jew le? X'joħroġ bis-survey? Nitkellmu dejjem dak li joħroġ bis-survey. Le, is-survey jgħid li ma jiġux meta fl-aħħar jiddeċiedu biex jixtru dak il-prodott ma kienx fattur prinċipali li għax l-influencer għallhom isma' dan huwa l-prodott tixtri. Huwa anzi huwa l-fattur li konsumatur qed jara li l-prodott jiffittja l-eżiġenzi tiegħu u wkoll li jara li l-prezz u l-kwalità u l-konvenjenza ġifieri anke minn fejn ħajakkwista dak il-prodott qiegħed huwa in line ma' dak li jrid. Minn dan is-survey nistgħu nieħdu idea tal-liema tip ta' reklamar jaħdem l-iktar mal-Maltin? Ara, il-reklamar li qed joħroġ huwa li s-social media huwa mezz li n-nies jiftakru tip ta' reklamar relatat ma' dak il-prodott li xtraw, li jiftakru qed ngħidu. Ġifieri 30% ta' daw li jwieġbu s-survey qalu li raw ir-reklam ta' dak il-prodott li xtraw fuq is-social media. Dan ma jfissirx li s-social media biss tinfluwenza. Wieħed hemm setturi fejn jgħidlek isma' television għalija huwa l-medium li jikkonvinċi n-nies li jixtru. Imma ħadd ieħor li jgħidlek isma' jiena mis-social media nara r-return on investment huwa għoli. Ġifieri wieħed ma jiddependi mis-settur? Eżattament. Ġifieri inti meta inti tagħmel il-kampanja tiegħek ma tittara ftit ukoll x'inhi l-udjenza tiegħek, fejn qiegħda l-udjenza tiegħek. Għandek udjenza ta' ċertu età f'postijiet partikolari. Eżattament. Ġifieri wieħed ma tistax tgħid isma' din hija dan huwa l-medium li qed jaħdem allura ninvesti kollox fih. Anzi għandha tkun parti minn strateġija holistika. Għalhekk illum il-ġurnata sar iktar importanti li ma dikx li inti meta inti tagħmel kampanja ta' reklamar ma nistax tibqa' tagħmel kampanja tgħid ejja ħanitfa' l-investiment kollu tiegħi hemm u mbagħad nara x'jiġi, ma tkun iktar selettiv għaliex għax hemm iktar informazzjoni, in-nies qegħdin sparpaljati, għandhom iktar mezzi fejn jistgħu jiksbu l-informazzjoni u inti trid tara li l-udjenza tiegħek qed tilħaqha mezzi differenti. Semmejna l-influencers u allura l-element uman, imma illum għandna wkoll iċ-chatbots. U jien għandi l-impressjoni mill-mod kif mhux kwistjoni ta' survey di, imma minn kwistjoni ta' meta titkellem man nies kif jirreaġixxu. Iċ-chatbots idejquhom.
Mela, mis-survey ukoll ħareġ li ideja u meta inti għandek problema jew issue fuq prodott li xrajt, il-konsumatur irid dak il-kuntatt mal-persuna milli il-prodott, milli chatbot. Ovvjament, il-chatbot għandha l-faċilità li timmaximizzar minn l-aspett ta' business li tkun iktar prompt biex tirrispondi għat-tweġibiet li għandek. Illum il-konsumatur. Normalment il-chatbot issa taqdi iktar l-ħtiġijiet tal-business, tal-negozju milli tal-konsumatur, vera di? Biex ma toqgħodx taħli 10 minni iwiġbu lin-nies, ikollok 2 u ħafna mill-mistoqsijiet li qegħdin isiru iwiġbhom iċ-chatbot bad fejn jeħel. Jiena li nista' ngħidlek huwa minnu li qed tgħid imma fl-istess ħin il-konsumatur sar eżiġenti li jrid li risposti minnu fih. Allura, f'dak il-każ, fil-każ ta' chatbot inti għandek il-faċilità li r-risposti jiġu iktar available għax inti ovvjament l-opportunità il-konsumatur. Għalhekk il-konsumatur jippreferi jinżel forsi għand il-ħanut isaqsi mill-ewwel għax jakkwista l-informazzjoni minnu fih. U din hija l-speed, il-convenience u speed ngħidu għali hija trend li qed naraw internazzjonalment u anke qed tirrifletti fis-suq lokali li l-konsumatur irid l-informazzjoni minnu fih biex jagħmel id-deċiżjoni. Lealtà li l-brand, ta' teżisti għaw minn jgħidlek jiena dak it-tip ta' make-up, jiena dak it-tip ta' sapun, jiena dak il-brand ta' karozza. Xejn aktar tkellimniex fuq affarijiet oħrajn. Da teżisti? Le, ma diċ teżisti, ħarġet ċara li l-konsumatur qed jiffoka ħafna fuq il-prezz u l-valur li l-prodott joffri, għax illum ovvjament il-fatt li għandek iktar l-informazzjoni aċċessibbli u available online, inti tista' faċilment tara tikkompara prodott li tixtieq u li jilħaq il-valuri jew inkella l-ingredienti li tixtieq. So inti il-brand loyalty naqset ħafna drastikament, kważi xejn, u n-nies qed jiffukaw aktar fuq il-prezz u l-kwalità tal-prodott. Minnek kollu li tkellimna dwaru, x'differenzi hemm, tal-etajiet kważi tifhem anke r-reklamar kif jaħdem, però x'differenzi hemm bejn irġiel u nisa pereżempju forsi anke ta' etajiet differenti? Ara, il-survey huwa rappreżentattiv bejn żewġ naħat, ġifieri ma aħna rajna li kemm jista' jkun rappreżentattiv minn żewġ naħat. Li nistgħu ngħidu huwa li n-nisa huma iktar per eżempju, jidher li hemm iktar nisa li mill-aspett ta' fashion u hekk jixtru iktar online milli l-irġiel. Mbagħad l-irġiel għandek rispons qawwi mill-aspett ta' parts tal-karozzi u affarijiet iktar tekniċi, like electronics u affarijiet minn da. Dis-segregazzjoni bejn il-ġeneri issa għadha teżisti ġifieri? Ija. Għadda tinħass għax ovvjament il-konsumatur huwa għalli jixtri skont jekk huwa ffukat fuq it-trends tal-fashion, normalment il-browsing u s-search ikunu relatati ma' dak. L-intelligenza artifiċjali tibatlu riklami u affarijiet. Eżattament. Ta' affarijiet li infatti l-AI hija xi ħaġa li qiegħda taħdem fil-background mingħajr jisna ma nafu. Ma nindunawx. Ġifieri hija preżenti meta inti qed tibbukja flight ticket li l-prezzi varja jekk tidħol illum l-għada isibu għoli jew irħas. Waħda l-għada tirċievi riklami tal-postijiet fejn tista' tmur wara li tkun ibbukjajt il-biljett. U dak huma features li jgħinu lil business fl-operat tagħhom biex jirrispondu jekk inti naqsu jekk inti mimli l-bookings. Fil-qosor ħafna, jekk ikollna nqablu x-xejriet f'Malta ma' x-xejriet f'pajjiżi oħrajn, possibbli jew għadu kmieni? Għadu kmieni, jidher li l-konsumatur Malti il-tendenza tiegħu hija biex jadotta tendenzi ġodda, it takes longer to adapt. Ġifieri mill-aspett anke qed naraw mill-aspett biex jibda jixtri iktar mill-website tal-online, qed naraw li l-adaptation hija għadha ddum ħafna iktar. Gordon Borxurso, grazzi ħafna tal-kont miegħi il-programm Ras Imbras, kuljum fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 ta' filgħaxija u l-intervisti kollha ssibuhom ukoll fuq iċ-channel ta' TVM News Plus fuq YouTube. Grazzi.